Daħlu fis-seħħ numru ta' bidliet fil-mod kif isir it-test tal-VRT. Bidliet li se jiżguraw test armonizzat madwar l-Unjoni Ewropea u vetturi aktar sikuri u notfa fit-toroq Maltin u Għawċin. Dan bilan li jonqsu l-każi ta' mwiet u korrimenti fit-toroq minħabba manutenzjoni ħażina tal-karozzi kif ukoll l-impatt negattiv fuq l-ambjent. Bidla ewlenija taffettwa l-kategorizzazzjoni tar riżultat tat-test fejn issa id-difetti se jibdew ikunu kategorizzati skont il-gravità u livell ta' riskju għas-sigurtà fit-triq. Vince Micallef-Pule, uffiċjal fit-Transport Malta, spjega kif qabel karozza kienet tgħaddi jew tfalli mit-test, iżda issa hemm kategoriji differenti għal dan. Spjega illi meta karozza tgħaddi se tingħata wieħed minn żewġ riżultati. Jew li għaddiet mit-test, jew li għaddiet mit-test b'difetti żgħar. B'din tal-aħħar tfisser li tkun laħqet ir-rekwiżiti minimi tal-istandards biex tkun tista' tinstaq fit-triq, iżda li jkollha difetti żgħar li xorta sit il-karozza jkollu l-obbligu li jirranġhom. Jekk ikunu dawn tip ta' difetti żgħar illi m'għandhom l-ebda impatt fuq is-sigurezza tal-vettura jew impatt fuq l-ambjent, allura dawk ħajkunu meqjusin bħala difetti żgħar. Bħala eżempju, ħanġiblek f'każ li pereżempju il-ċertifikat ta' reġistrazzjoni, il-logbook, għandu xi żball żgħir fuq jew kellha żball klerikali, dak illum il-ġurnata sar difett ukoll. U allura huwa difett li ma jfettwax is-sikurezza tal-vettura, naqblu ma xorta huwa difett. Allura ikollu bżonn jiġi rranġat. L-istess jiġri jekk karozza tfalli. Jew m'għaddietx mit-test minħabba difetti kbar, jew minħabba difetti perikolużi. Difetti kbar ifisser li jistgħu jippreġudikaw is-sikurezza tal-vettura imma ma jkunux perikolużi u hawnhekk is-sewwieq ikollu 16-il jum ċans biex jirranġhom. Minna l-oħra, difetti perikolużi jistgħu jpoġġu ħajja in-nies f'riskju u f'dak il-każ il-karozza ma tistax tintuża b'mod immedjat. Huma difetti illi affettwaw ħafna drabi il-komponenti essenzjali illi determinaw is-sigurezza tal-vettura. Per eżempju, qed ngħidu difetti kbar fil-brejkijiet, per eżempju, difetti kbar fil-roti, fil-suspensions, fil-deformation zones, fil-airbag systems, per eżempju, fil-steering semmejtlek. Dawn huma l-komponenti illi jekk ikollok difett fihom, naturalment il-vettura ħatfalli b'mod perikoluż. Bidliet oħra jikkonċernaw id-dwal tal-vetturi, il-bżonn ta' test tal-VRT wara inċident serju u multi aktar ħorox li f'ċertu każi laħqu l-500 € għal dawk li jinqabdu jiksru regolamenti tal-VRT u dawk li babsu fl-speedometer tal-karozza biex jimmanipulaw fil-mili. Id-direttiva mhux se taffettwa biss lis-sewwieqa, iżda daħlet obbligi stretti wkoll fuq 38 stazzjon tal-VRT f'pajjiżna u l-20 ta' operaturi fih danhom. Filwaqt li l-makkinarju użat biex bih isir it-test irid jilħaq il-livell minimu ta' standards li titlob id-direttiva, it-testers ikunu f'riskju li tilfu l-liċenzja jekk ma jsegwux ir-regoli l-ġodda. It-testers għandhom l-obbligu mhux biss li jieħdu training li torganizza anki l-awtorità biex it-test isir skont l-standards li qed titlob id-direttiva, imma wkoll qed jiġi mitlub minnhom illi ikunu kwalifikati biex jagħmlu dak it-tip ta' xogħol. Mhux għax qabel ma kinux kwalifikati, imma il-livell ta' kwalifika tagħhom żdiedet. Transport Malta ilha għaddejja bit-tħejjiet amministrattivi għal dawn l-aħħar sena u nofs fejn fost l-oħrajn iżviluppat sistema kompjuterizzata avvanzata biex it-testers ikunu jistgħu jdaħħlu r-riżultati online u s-sistema awtomatikament tikkalkula l-gravità tad-difetti misjuba.